Persuni paga minima qed ilaħqu aħjar mal-basket tal-ħajja grazzi għal numru ta' inizjattivi li ħall-Gvern fl-aħħar 3 snin. Ikkonferma dan studju tal-Caritas li huwa xhieda oħra ta' kif is-sena li għaddiet naqsu l-persuni f'riskju ta' faqar. L-istudju jinnota kif familji paga minima li tgawdi minn tapering ta' benefiċċji, jiġifieri jaħdmu fil-waqt li żammu parti mill-għajnuna tal-Istat, għandhom iżejjed dħul biex ikopru l-basket stabbilit u jissuperawh. Dan bidħul medju ta' 13,524 euro. Familji li qed jirċievu l-in-work benefit flimkien ma' benefiċċji oħra resqin biex jilħuqu l-paga minima ikkalkulata li twassal għal ħajja dinjetuża. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif dawk li qed jirċievu assistenza soċjali għax ma jaħdmux huma l-aktar bogħod milli jilħuqu dan l-ammont ta' dħul. Konferm oħra li tagħmel sens il-politika tal-Gvern iffukata fuq il-ħolqien tal-impjiegi. Ir-rapport bl-isem A Minimum Essential Budget for a Decent Living jinnota li l-budget annwali li hemm bżonn biex familji jgħixu ħajja diċenti huwa ta' 11,445 euro. L-istudju jindika l-effett ta' diversi miżuri li ttieħdu fl-aħħar 3 snin, anke jekk uħud jafu jdumu ftit ma jibdew jidhru bisħieħ fl-istatistika. Fl-istudju li sar fl-2012 il-Caritas ikkalkulat li familja ta' żewġ adulti b'żewġ titfal kienet tonfoq 629 euro fuq dawl u ilma. Skont l-aħħar rapport tal-Caritas, issa din in-nefqa naqset għal 276 euro. Ġenitur wieħed b'żewġ titfal kien iħallas 568 euro, issa dawn qed iħallsu 235 euro. Koppja anzjana kienet tħallas 525 euro fuq dawl u ilma, dawn qed iħallsu 206 euro rispettivament. Ir-riċerkatriċi Susan Piscopo faħret dawn il-miżuri li qed jagħmlu differenza ċara fil-kwalità tal-għajxin. Miżuri bħal dawn żgur li ħajjejnu il-min għandu dħul baxx għax inti naturalment mela il-kont ħajġik inqas. Anka miżuri oħra pereżempju bħal tqassim ta' ikel għandna l-iskemi tal-fejad issa dik ukoll ħatejn biex naqas mill-ispiża tal-menu tal-ġimgħa ħanejdu hekk għal dawk il-familji. Ir-rapport jinnota wkoll kif naqsu l-ispejjeż fuq l-uniformijiet tal-iskola, l-ispiża fuq it-trasport pubbliku għall-anzjani u l-ispiża fuq mediċini. Bħala Caritas nemmnu illi intervent tal-Istat fil-ġida kontra l-faqar hija essenzjali u hija importanti. U għalhekk f'dan l-istudju qed nirrakkomandaw illi l-Gvern ikollu rwol iktar ewlieni fil-ġlieda billi jagħmel miżuri u politika li tkun tindirizza direttament lil persuni bi dħul baxx. L-istudju tal-Caritas juri wkoll li bil-pensjoni minima ġdida li daħal dan il-Gvern, il-budget minimu għal ħajja diċenti intlaħaq b'mod sodisfaċenti. Il-Ministru tal-Politika Soċjali Michael Farrugia kellu din ir-reazzjoni għal dan ir-rapport. Kull ma hemm jiddependi mill-Gvern dwar l-effett fuq il-familji, qed nitkellmu fuq id-dawl, qed nitkellmu fuq l-ilma, qed nitkellmu fuq il-gass, qed nitkellmu fuq is-settur tal-unfermijiet tal-iskejjel, qed nitkellmu fejn għandu x'jaqsam trasport speċjalment għall-anzjani. Wieħed jista' jinnota illi hemm tnaqqis sostanzjali fin-nefqa ta' dawn il-familji. Apparti minn hekk wieħed irid jinnota wkoll it-tneħħija jew kellha tnaqqis tal-income tax li tolqot 160,000 persuna li għandhom income baxx. Daw kollha bdew jagħtu numru ta' riżultati. Maħniex kuntenti għad baqa' ħafna xi jsir. U allura aħna ħankunu impenjati li nkomplu niltaqgħu mal-Caritas, sa nġibuhom jitkellmu fil-kabinett, nitkellmu fuq ir-rakkomandazzjonijiet tagħhom u wara ssir evalwazzjoni allura nkun nistgħu immorru biex nimplementaw dak li hemm bżonn li jsir għal ġid tal-familji Maltin u Għawċin